Min tal-inqas żewġ persuni tilfu ħajjithom u 20 oħra ndarbu fi splużjoni kbira li seħħet qrib ajruport ta' Bologna fl-Italja. Dan wara li vettura li kienet qed iġġorr il-fuel kienet involuta f'inċident ma' vetturi oħrajn. Il-każ seħħ it-tnejn għal ħabta tas-sija neqsin 10 fl-awtostrada ta' Borgo Panigale meta għal xi raġuni il-vettura li kienet qed iġġorr il-fuel ħabtet ma' diversi vetturi oħrajn. Dan bil-konsegwenza li l-vettura spiċċat ħuġġieġa bitħaħħen suwed jinfirxu ma' smewwiet. Għad kbir ta' karozzi waqfu l-vjaġġ tagħhom ħesrem hekk kif setgħu jobsru li kienet qed isseħħ xi ħaġa mhux normali. Fosthom sewwieq Taljan li permezz tal-mobile qabad il-mument eżatt li fih seħħet l-isplużjoni. Fuq il-post għam paniku kbir kif bħalma jidher fil-filmat, ix-xufiera f'paniku kbir bdew jirriversjaw biex jersqu lura kemm jistgħu mill-isplużjoni. Fuq il-post issejħu membri bid-Dipartiment tat-Tifi tan-Nar sabiex jikkontrollaw in-nirien b'ambulanzi u helikopters li wkoll issejħu fuq il-post tal-assistenza. Kif jiġdu qatta filmati mxandra minn midja Taljana, l-isplużjoni għamlet ħsara kbira fatta vetturi u waqqet parti minn pont li ċeda għal fuq il-karozzi li kienu taħtu. L-isplużjoni għamlet ħsara wkoll f'bosta appartamenti fil-madwar b'ħafna ħġieġ ta' twieq ta' residenzi jispiċċa rmiet. Sa issa għadu mhux ikkonfermat in-numru ta' persuni midruba hekk kif inhu maħsub li n-numru mistenni ikompli jiżdied.